Bħala parti mill-inizjattiva ġemmat NEDITEP blisem ta' budget plenarep. L-għanew li nitaħħa huwa li teduka lill-pubbliku dwar kif għandu jqassam il-flus. B'din l-app persuna se tkun tista' żomm rendi kont ta' kemm tonfoq. Meta l-infejk hu kbir, din l-app se tinkoraġġixxi lil min juża biex jikkonsidra sew qabel jagħmel aktar spejjeż. L-għanna ħarju huwa li jissaħħaħ il-benesseri finanzjarju ta' kull individwu b'mod speċjali iż-żgħażagħ ta' 16-il sena l fuq. Waqt konferenza tal-aħbarijiet illi matula NEDITEP, il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon enfasizza l-importanza li jiżdied l-għarfien b'mod tanġibli u b'mod personalizzat għal kull individwu. Saħaq li huwa essenzjali li l-adolexxenti jitgħallmu minn kmieni dwar kif iqasmu l-flus b'mod tajjeb. Dak li jkun ikollu gwida fuq dak li se jonfoq, fuq dak li jaqla u wieħed jaraw ukoll li jkollu l-prijoritajiet tiegħu f'posthom hija mezz ieħor fejn aħna nintukaw. Forsi mhux l-edukazzjoni formali, ma edukazzjoni ta' life skills. Life skills li inti tkun kapaċi tagħmel budget li jotta li kull familja tiegħek. Il-budget planner app tista' titniżdel b'xejn fuq kull mobile illi huwa Android. Sal-aħħar tax-xahar se tkun disponibbli wkoll fuq mobiles jew sistemi tal-Apple. Din l-app saret b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta.